Id-Dipartiment tal-Istudji Politiċi u l-Governanza fl-Università ta' Malta nieda kors ġdid fil-liġi u l-governanza tal-Ombudsman fuq livell ta' Maġisteru. Dan il-kors flimkien ma' oħrajn eżistenti u antiż biex il-pajjiż ikollu aktar professjonisti bi ħsibijiet kritiċi fuq sma varji kif spjega magħna il-kap tad-Dipartiment innifsu, il-Professur Mario Tomas Vassallo. Biex stajna nofru dan il-programm inaqadna mal-Fakultà tal-Liġi, aħna bħala Dipartiment tal-Istudji Politiċi u l-Governanza, u se nniedu dan il-kors għall-ewwel darba li hemm aċċali anke minn studenti barranin, uffiċjali li jaħdmu f'diversi uffiċċji tal-Ombudsman madwar id-dinja. Da se nidduh f'Settembru li ġej. Għaliex propju din is-sena l-Ombudsman f'Malta qed jiċċelebra it-30 sena mit-twaqqif tiegħu. Dan il-kors huwa l-ewwel tax-xorta tiegħu madwar id-dinja u se jkun maqsum fuq sentejn fuq bażi part-time. Lilin minn dan il-kors ġdid, dan id-dipartiment joffri 6 kursijiet oħra fuq livelli differenti minn baċellerat sa dottorat. Għandna korsijiet fil-public policy mela kif issir il-politika settorali fid-diversi oqsma tista' tkun fl-edukazzjoni jew fl-ambjent jew il-bqija. Għanna korsijiet mbagħad ta' politika u governanza u amministrazzjoni pubblika. Dawn kollha flimkien huma kwalifiki illi il-pajjiż tagħna tantu bżonn jekk irid jagħmel qabża fil-kwalità anke skont il-viżjoni 2050. Meta mistoqsi għaliex wieħed għandu jażel li jistudja l-politika, il-Professur Vassallo weġibna hekk. Il-politika hija dixxilpina bħal kull dixxilpina oħra, hija dixxilpina akademika li trid kemm l-arti u kemm ix-xjenza, kemm tipperswadi u fl-istess ħin kemm ikollek project management tajbi għalhekk hija xjenza. U għandna bżonna għaliex meta inti titgħallem il-politika u l-governanza inti tista' taħdem minn kunsill lokali u tibqa' tiela sal-United Nations. Vassallo ħeġġeġ lil kull min interessat biex jikseb aktar informazzjoni minn fuq is-sit tal-Università ta' Malta e kif l-applikazzjonijiet diġà jinsabu miftuħa. Dan fil-waqt li jinnota kif il-kursijiet offruti kollha jistgħu jsiru b'mod flessibbli fejn dak li jkun xorta jkun jista' jibqa' jaħdem waqt l-istudji tiegħu.